Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ George, Jesse Xikluna u l-familjari. Ħuti ejjew nitħejjew tajjeb għal din il-laqa ma' dak li jridilna l-ġejt, ma' dak li għandu kelma ta' ħajja għalina. U fil-waqt li narfu l-fraġilità tagħna, n-nuqqasijiet tagħna, nitolbu maħfra għal ħtieġna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin u mqiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħader il-dawk li ma jafux li u li jiżbaljaw għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba f'hekk għandu joffri sagrifiċċji għad-nubiet tiegħu wkoll bħalma joffrihom għad-nubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu f'idejh dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla, sewwa sew kif kien imsejjaħ Ħarun. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qassis il-kbir, imma dan tawlu Alla li qallu, ibni int illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra, int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi, oqgħod fuq l-eminti saman qiegħed li dewwa tiegħek mirfes taħt rijlejk. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Aħkem f'nofs li dewwa tiegħek ngħidu. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħal nida jien nissiltek inwieġbu. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobieħx bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek inwieġbu. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inqumu għal kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Darba waħda, id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej kienu sajmejn u ġew qalu lil Ġesu: għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u d-dixxipli tal-Fariżej jisumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom imbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jiraqqa mantar qadejm biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa l-ġdida issellet il-qadejm u t-tiċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-imbejt il-ġdid f'damiġġjani qodma tal-ġild għax inkella l-imbejt jifqa' id-damiġġjani u jintilef kemm l-imbejt u kemm id-damiġġjani. Iżda imbejt ġdid jitqiegħed f'damiġġjani ġodda. Il-kelma tal-mulej. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Din kienet ir-risposta tagħna dalgħodu għal qari, il-kelmiet tas-salm. U dawn huma nistgħu ngħidu it-talba li llum għandna nirrepetu f'qalbna matul din il-ġurnata. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Imma kif ngħid dejjem il-kelma ta' Alla hija għalina. U xi tfisser meta aħna ngħidu dan il-kliem? L-ewwel ħaġa min kien Melkisedek? Melkisedek kien saċerdot li ma nafux l-oriġini tiegħu. M'għandniex fl-Iskrittura. Ma kien saċerdot f'Ġerusalemm li kien joffri ħobs u imbejt biex il-mulej Alla jagħti l-paċi. Infatti anke l-kelma Ġerusalem tfisser il-belt ta' Sliem, Salem, Sliem. Aħna bil-Malti niftijem ħafna. U dan fl-Iskrittura il-padri tal-Knisja u l-orriev dejjem raw f'Melkisedek figura jew aħjar prefigura ta' dak li kellu jkun Ġesu Kristu. Ġesu Kristu eżies huwa l-uniku li bid-dem tiegħu ta' jagħti isliem lili u lilek. Bis-sagrifiċċju tiegħu u li kien Alla iċċekken u dan li ben tgħallem xi tfisser l-ubbidjenza kif smajna fl-ewwel qari mis-sofferenza tiegħu. Imma is-sofferenza ta' Ġesu ma kienitx m'hemmx tagħmel, m'hemmx triq oħra, ikolli noqgħod kif ħafna drabi nirraġunaw aħna. Is-sofferenza ta' Ġesu, l-għotja tiegħu Ġesu tgħidilna brieda sħiħa. Fl-Evanġelju nsibu dejjem din il-frażi u brieda sħiħa tela lejn Ġerusalem. Fisser Ġesu jaf li sejjer Ġerusalem biex joffri ħajtu. Però xi ħaġa interessanti għalina hija li l-kol kemm aħna anke l-ewwel littra lil Lut jgħidilna li s-saċerdot joffri s-sagrifiċċju u anke din il-quddiesa li jien bħala saċerdot qiegħed nagħmel qed nofrija għadnu biet tiegħi u għadnu biet tagħkom ta' xulxin. Fatti, nixtieq li jintom tirriflettu ftejt fil-bidu ta' kull quddiesa aħna dejjem nitolbu u nippreżentaw ruħna quddiem Alla bħala midin bejn. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. U għal 3 darbiet ngħidulu mulej ħnina, Kristu ħnina. U meta aħna ngħidu dik it-talba sabiħa ta' nistqar l-Alla, aħna x'ngħidu? Nistqar l-Alla li jiena midneb. U lilkom ħuti, nitlobkom,
biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa kieku aħna nitgħallmu anke noffru s-sagrifiċċji tagħna, id-dbatijiet tagħna għal xulxejn bimħabba biex il-mulej dejjem jurina l-ħniena, biex il-mulej jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Għax kif id-dnub tiegħi, anke jekk dnub personali, jagħmel ħsara lill-komunità kollha tal-insara, hekk ukoll huwa meħtieġ li l-kol kemm aħna inħossuna midjunin lejn xulxejn u nitolbu għal xulxejn. Jien naħseb din xi ħaġa li lilna tonqosna ħafna drabi. Ħafna drabi aħna naslu biex nitolbu għalina nfusna, jew għal xi persuna li nafu, jew għal xi qrabat tiegħek u nieqfu hemm. Imma ma ninsewx dak li ngħidu fil-qudiesa f'dik it-talba nistqar l-Alla u lilkom ħuti nitlobkom biex intom titolbu l-mulej Alla għalija. Ejjew eżies, hekk dalgħodu meta ngħidu int qassisa dejjem bħal Melkisedek, kull wieħed waħda minna jiftakar li jiena għandi id-dmir li nitlob biex kull bniedem jakkwista kull jum il-paċi f'qalbu. Għaliex id-differenza tafu fejn hi? Min għandu id-dnub f'qalbu u bniedem li qed ibati u bniedem li ġiel oħrajn ibati. Min għandu il-paċi tal-mulej f'qalbu huwa bniedem li dik il-paċi kapaċi iwassala u jaħdem għal paċi. Ħuti eżies l-Evanġelju huwa l-inbit il-ġdid li jferraħ il-qalb u jagħti l-ħajja l-ġdida. Ejjew nitolbu lill-mulej jagħtina l-qawwa li niġġeddu fi Kristu. Ngħidu flimkien mulej inti l-qawwa tagħna. Mulej inti l-qawwa tagħna. Nitolbu sabiex l-insara mifrudin jissaħħu bit-talb u d-dialogu u t-tfittxija tal-għaqda sħiħa. Nitolbu sabiex dawk kollha li huma bil-għaġġ u bil-ġuħa l-ġustizzja isibu kenn solidarjetà fl-insara impenjati fil-ħajja politika u soċjali biex issaltan tassew il-paċi fid-dinja fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej sabiex din il-komunità nisranija għalina il-koll li nġbarna hawn narfu tassew, ngħixu u nieħdu bis-serjetà il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-mara li femet u laqet il-kelma tiegħek. Għamel li tkun għalina għallima u gwida spiritwali fil-mixja tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Skiet jew nresqu it-talbijiet, is-sofferenza ta' ħutna il-morda u ta' dawk il-persuni li jduru bihom. Mulej Ġesu, aħna wliedek, inti tafna l-koll, għalhekk ilqa' dawn it-talbiet u dak kollu li kull wieħed u waħda minna iġor fil-qalb tiegħu. Kompli qaddisna u dawwalna bil-kelma tiegħek li hija d-dawl u l-paċi ta' kull bniedem. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġbru Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ il-għemejl tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Anke l-lum aħna noffru lill-Alla il-ħobs u l-imbejt li huma l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Kristu huwa s-saċerdot il-kbir li għadu kontinwament joffri ħajtu għal paċi, għas-sliem tagħna. Iju aħna wkoll ngħidu dik it-talba li Marja tina għall-mulej, ngħidu għal bżonnijiet ta' xulxejn biex aħna narfu ikollna il-paċi, il-qawwa li naħfru lil xulxejn. Il-bniedem isib il-paċi meta jaħfer, u għalhekk ngħidu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kol kemm aħna permezz tal-magħmudija tagħna nipparteċipaw mis-saċerdozju ta' Kristu. U għalhekk il-kol kemm aħna huwa dmir tagħna li nofru talb, suppliki u sagrifiċċji għalina, għal xulxin, għal midinbejn. Għax il-kol kemm aħna midimba, il-kol kemm aħna għandna l-bżonn li nħossu il-paċi tal-maħfra li l-mulej jatina. Kejjew għalhekk f'dawn il-mument nitolbu biex kull bniedem isejb tassew f'qalbu il-paċi ta' Kristu. Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu siedna kieku nofru dawn it-tliet avamarijiet lill-Omna Marija għal midinbejn. Però noqogħdu attenti meta ngħidu nitolbu għal midinbejn. Ara ma naħsbux li qed nitolbu għall-oħrajn u mhux għalina. L-ewwel qabel kollox nridu npoġġu lilna nfusna fil-linja tal-midinbejn. Għax aħna wkoll midinba. Ħadd minnha mhu perfett. Il-koll għandna bżonn li jinġarbu il-ħniena ta' Alla. U għalhekk nitolbu lil dik li hija meħlusa minn kull dnub, lill-Omna Marija, li hija wkoll fuq il-Kalvarju offriet lil-bina għas-salvazzjoni tagħna. U ngħidu flimkien: Slejm għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna